Buonasera, buonasera l kulħadd. Inter tnejn Empoli xejn logħba li għadha kemm intemmet ftit tal-mumenti ilu fl-istadio Giuseppe Meazza in San Siro, logħba illi l-video wkoll qed jixxandar live ftit mumenti wara tmiem il-partita. Inter sa fl-aħħar lura rep, lura għal dawk it-tlet punti li ħajġbuna dejjem qrib it-tieni stilla. Issek il-Bambinejt jonqosna tlet rebħiet. U logħba li ħanejdu hekk, ma minnix logħba wow, imma ġibda dak kollu li kien hemm bżonn biex inġibu il-rebħa meħtieġa li kien ukoll il-mit rebħa ta' Simone Inzaghi bħala coach fis-Serje A. Formazzjoni illi bdejna bħal soltu bil-formazzjoni tipo Ajr Awdero li llum lab minn flok Jan Sommer li ma kienx 100%. U wara 6 minuti Federico De Marcos skurja gol mill-isbaħ wara assist eccellenti ta' Bastoni. Gowl ieħor ta' Federico matul dina il-mixja lejn it-tieni stilla. Nistgħu ngħidu illi mbagħad fit-tieni taqsima l-Empoli ħadu naqra l-inizjattiva li ma tantx ħadt pjaċir biha, biex nkun onest magħkom, biss imbagħad is-sostituti Dumfries u Sanchez ikkumbinaw bejniethom biex eventwalment ukoll skurjaw it-tieni gowl. Affarijiet li joġbuni llum ġab ġisif stajbin Awdero, nitħaw għax għanna xi messaġġi li mbazzer naqra, fakku xandira diretta, mbagħad nistgħu ngħidu l-affarijiet pożittivi, ġab ġisif stajbin Awdero matul il-logħba, il-fatt li rnexxilna nirreaġixxu f'mument fejn ħsibt li l-Empoli kienu qegħdin jiġu too close for comfort kif jgħidu l-Ingliżi. U koll il-fatt illi skurja Alexis Sanchez illi daħal bħala sostitut illum u nistgħu ngħidu hekk logħba oħra tajba f'nofs il-ground Barella ħadem Mkhitaryan ħadem Di Marco kellu logħba tajba wkoll. Xi affarijiet li dejquni llum però kien il-fatt li rajna naqa' ta' nervożiżmu meta nqaraw Bastoni u Lautaro li hija xi ħaġa ma nistgħux nagħmlu għadi ħbieb. Vera illi qegħdin minn fuq imma rridu niftakru illi it-tim jiġi l-ewwel u qabel kollox. Mela nibdew naqraw ftit kummenti illi għandna li daħlulna. Chris, grande Inter, u ovvjament is-sinjal ta' tinistilla. James Aquilina fid-derbi nirbħu l-kampjonat, forza Inter. Issa naraw, issa naraw, issa naraw. Pass pass. Jiena ngħid li mat-Torino nieħduh. Ma il-ħolm xejn hux. Taħseb James. Carmen Avera, grande Inter. Brady Muġeja, kollox għandha Austonil. Production team, Board of Directors, kulħadd mistieden ċelebrazzjonijiet. Tajba Brady din tajba Brady dal-kumment, imma naħseb iċ-ċelebrazzjonijiet it goes without saying li nippreferi nżommhom ma' sħabi l-interesti u mbagħad ħalli magħkom niltaqgħu meetups normali. Lakin żammejt kellimhom Tunel, Emanuel Cardona qed jistaqsijek Mark Xkembri u persu maħbub kbar tiegħi wkoll supporters ta' Juventus u mhix mistitnin. Nessa fuq iċ-ċelebrazzjonijiet dikha se tkun xi ħaġa bejnietna l-interesti ħanejtek, naħseb li tkun xierqa wkoll illi nħalluha tali u minn hawn nagħmel appell nisperaw li l-Inter Club Malta qegħdin naħsbu wkoll biex norganizzaw xi ħaġa għal rep eventwali tat-tieni stilla. Naqbel ukoll ma' Sur Joseph Magri fejn qal li l-Empoli ma kinux ħażin
Pekkato għalik Sur Magri li l-lejla rġajt lura għal 14 punt mill-Champions Select. Em, Jiġifieri, biss ejja, u l-għol ma nix għalfejn għullu. Rebħa tajba, ma kellix għalfejn il-bulb spettakolari, ġibna li kien hemm bżonn u issa naħsbu fil-logħba li jmiss logħba diffiċilissima li ser ikollna nar il-tnejn li ġej bħallum ġimgħa Monday night ieħor kontra it-tim ta' l-Udinese fi Stadio Fjurjuli fejn kulħadd jaf kemm u diffiċli tilab ġewwa dak il-ground speċjalment min-naħa ta' l-Inter qed naraw ukoll kummenti iżjed m'għandniex mela naħseb li nistgħu nagħlqu bil-kwiet ix-xandira tal-lejla qabel xejn nfakkarkom tliet affarijiet. Michael Boyd ċempol jagħmlu l-logħba ta' ħajjithom vera Michael, imma l-problema hija illi għamlu l-logħba ta' ħajjithom imma ma swiet għal xejn għaliex it-tliet punti ħadnihom aħna biss nemmen illi l-Empoli għandhom materjal biżżejjed biex jirbħu l-kampjonat. Dita t-tinistilla dita 19 Joseph Ewin Zewin, mus se noqgħod nidħol fiha. Joseph Ewin Zewin it-tinistilla ġejja jekk Alla jrid bejn 22 u 28 ta' April u hija rebħa illi nieħdu bid-dritt divin, speċjalment fuq dak li għamilna dis-sena. Jiġifieri, issa miegħek Sur Magri nitkellmu appuntu fit-22 ta' April fejn ukoll Joseph Magri l-YouTuber ta' Milan nistgħu wkoll nieħdu l-lik minn fuqu. Toni Kassar, Forza Inter, Nikola Sgatt, insellimlek. Etni Abela, Forza Inter Amala, żjed messaġġi. Mark Sammut, kuntenta Lawdero, anki jien kuntenta Lawdero li rnexxielu wkoll illum jaqdina u jaqdina bisħieħ. Jiġifieri, mela, għalissa naħseb li nistgħu nifqu hawnhekk ukoll FIFA Joseph qed jammetti li dis-sena qegħdin vera tajbin ifhimni. Kull ma nfakrek Sur Magri huma f'dawn illi tajnikom fl-ewwel round. U FIFA Joseph Magri qed jgħidlu aħjar milli tinżel serja bi fuq kalċa skommesse jew inkella ħanżidilek jiena Chris. Joħorġu jiċċelebraw minn għalihom li huma salvi u mbagħad ikollhom jitlu lura b'debbux kif saru jafu li l-Ġenova skurjaw ġewwa Napli, il-grande Mauro Faccenda u Nodinoj. Imma insomma, dik problema tagħhom, aħna inkomplu nħejju għaċ-ċelebrazzjonijiet u daw inħalluhom laqqas nawguralhom għal Koppa Italja. Personalment il-Koppa Italja jella jieħdu għal Liverpool, no hard feelings, taf diri, imma jiena ovvjament mhux se nittama li t-tazza jieħdu għal rivali, nippreferi jekk jieħdu għal ħbib tiegħi tal-Liverpool. Actually nispera li l-ebda tim Taljan ma jirbaħ xejn, ma forsi ħana laqajnej għal Fiorentina x'mhux xi tim li jdejjaqni, imma insomma. Nifqu hawnhekk. Mela, infakkarkom illi dan il-programm minn hawn ftit ieħor ser jidħol live fuq il-YouTube channel tagħna min forsi leħqu tard. Le, eżatt, Kevin, il-Liverpool fil-Koppa UEFA qed jilagħbu l-Liverpool għandek raġun. Għandek raġun il-Liverpool fil-Koppa UEFA qed jilagħbu Kevin proset. Ruben Spiteri, viċini għat-tinistilla, another clean sheet, insellimlek Ruben. Ukoll il-programm li jmisser ikun għada fit-8 ma' Karl Parnis kemm xejn dalus wara d-droli ir-Roma ġabu kontra l-Lecce fil-waqt li jienek ma jinqala xejn narakum nar il-ħamis fit-8:30 għal programm botta u risposta fejn ser niddiskutu it-telliqa taħraq li hemm fin-naħa t'isfel tal-klassifika tal-kampjonat BOV Premier se nkunu jien se jkun hemm Roberto u se jkun hemm mistednin minn 3 mill-5 klabs li bħalissa qegħdin jikkontendu wkoll din il-battalja. Jiena ħanqaf hawnhekk għal-lejla, il-lejl it-tajjeb, Forza Inter u niltaqgħu nhar il-ħamis. U ovvjament infakkarkom illi jekk il-Bambini Rrid i-kampjoni dell-Italja siamo noi. Take care!